Il-Prim Ministru mexxej Laburista Roberta Bela sellem il-memorja tal-Papa Franġisku bl-iffirmar tal-ktieb tal-kondoljanzi li jinsab fin-Nunzjatura Apostolika f'Tal-Virtu ir-Rabat. Hawnhekk Dr. Bela ġie milquh min-Nunzju Apostoliku għal Malta, Savio Hontajfaj. Fil-messaġġ tiegħu il-Prim Ministru Roberta Bela sellem lil Papa deskritt bħala bniedem li kellu karizma, ġentilezza u fidi sħiħa fl-importanza tal-paċi. Dr. Bela qal li kellu l-unur li jiltaqa' mal-Papa Franġisku diversi drabi. Fost il-laqgħa li semma l-Prim Ministru fakkar fi żjara fil-Vatikan fejn qal li tkellmu dwar diversi temi, inkluż l-immigrazzjoni u l-umanità, li bija tiġi trattata din l-isfida, l-ambjent u l-ugwaljanza fost l-oħrajn. Il-Prim Ministru Roberta Bela temm il-messaġġ tiegħu billi qal li d-dinja tilfet raġel kbir, iżda l-legat li ħalla warah fosthom l-imħabba u l-maħfra lejn min żbalja fil-ħajja se jibqgħu ħajjin warah. Sa dan it-tant aktar qabel il-President tal-Partit Laburista Alex Ċiberras, is-Segretarju Internazzjonali John Grech u s-Segretarju tal-Eżekuttiv Nazzjonali Catherine Fenech sellmu wkoll il-memorja tal-Papa Franġisku bl-iffirmar tal-ktieb tal-kondoljanzi. Il-Papa Franġisku se jibqa' mfakkar bħala l-Papa tan-nies. Il-memorja tiegħu se tibqa' ħajja fost il-Maltin u l-Awċin biżjara li jagħmel f'April tal-2022 f'pajjiżna meta ngħata merħba sabiħa f'kull post li żar fuq jumejn, b'mod speċjali fil-laqgħat li kellu man-nies fil-Belt Valletta, fuq il-Fosos tal-Furjana, fir-Rabat Malta, fil-Laboratorju tal-Paċi f'Ħalfar u anke f'Għawdex.